Inħarġet sejħa l-offerti biex jingħataw lura aktar minn 23,000 metru kwadru ta' art lil pubbliku fl-akbar proġett ta' tħaddir laqgħat sar mill-Waste Surf. Dan kif ix-xogħol biex l-impjant f'Sant'Antnin jinbidel f'park ekoloġiku u rikreattiv qed joqrob aktar lejn ir-realtà. Issa li ħarġet is-sejħa l-offerti għax-xogħol tal-iskavar u xogħol ieħor preparatorju ta' kostruzzjoni. Wara li Waste Surf ħabret li l-biċċa l-kbira tal-opera ta' dan l-impjant ingħalaq f'Diċembru tal-2022 minn dak iż-żmien it-tamir iż-żarma u l-materjali ntbagħtu għar-riċiklaġġ barra minn Malta. Is-sejħa l-offerti li ħarġet kopri diversi xogħlijiet, fosthom l-iskavar tal-parkeġġ ta' tliet sulari li joffri faċilitajiet ta' park and ride għal marsa skala. Ix-xogħlijiet jinkludu l-iskavar biex tinħoloq vaska kbira jew lak tal-ilma artifiċjali f'dan il-park li se jattira l-biodiversità u joħloq ambjent seren għal viżitaturi tiegħu. Se jinħolqu wkoll tliet ġibjuni tal-ilma fejn se jinġabar l-ilma tax-xita biex ikun jista' jintuża għat-tisqija u għas-sistema tat-tifi tan-nar. Bħala parti mill-impenn ta' Waste Surf favur is-sostenibilità u l-ekonomija ċirkolari, 33% tal-materjal inert li se jiġi mħaffer bħala parti mix-xogħlijiet se jerġa' jintuża fl-istess sit. Se jinbena wkoll ċint mal-perimetru ta' dan il-park ta' madwar 175 metru li se biex jiddefinixxi ż-żona u joħloq pajsaġġ naturali b'siġar u arbuxelli matura. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli laqgħet dan il-pass importanti u qalet li dan il-proġett hu marbut mal-mandat tal-Gvern ta' tħaddir fl-urban. It-tħejjiet tat-tieni fażi tal-proġett għadhom għaddejjin. Minn barra jekk issejħa l-offerti għal diversi xogħlijiet, inkluż il-ġar tal-ħamrija, it-ħawwil ta' siġar matura, il-kostruzzjoni u l-mili ta' vaska kbira tal-ilma artifiċjali u s-sistemi tal-filtrazzjoni tagħha, il-bini tas-serra b'faċilitajiet akwaponiċi, il-bini tal-parkeġġ u l-kostruzzjoni ta' spazju multifunzjonali mistennija tinħareġ fix-xhur li ġejjin. Il-kap eżekuttiv ta' Waste Surf Richard Bilocca irringrazzja lil pubbliku għall-isforzi bla waqfin tagħhom li kienu importanti ħafna l-implementazzjoni tal-istrateġija EcoHive u għat-twettiq ta' dawn il-proġetti.